Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju għar-Ruħ Antonija Nazzareno Butiġieċ u Angelo Tabone. L-lum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa ta' żewġ apostli, San Xmun u San Ġuda. Kejjew nitolbu l-mulej biex l-isqfijiet tagħna li huma s-suċċessuri tal-apostli ikomplu jkunu imdawla u mmexxija mill-Ispirtu ħalli jkunu jistgħu imexxu il-merħla li l-mulej fadalilhom. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bil il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int wassaltna biex narfuk permezz tal-apostli qaddisa tiegħek. Għamel li għat-talb ta' San Xmun u San Ġuda, il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joktor il-għat ta' dawk li jemnu fik. Bibinek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ma tkomx aktar barranin u frustieri, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u nies tad-dar ta' Alla, mibnija l-koll fuq is-sisien tal-apostli u tal-profeti, fejn Kristu hu l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu jintrabat sewwa, jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu timbnew flimkien f'dar fejn jammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla, emi li deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek o Alla nfaħru, lilek mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġema glorjuża tal-apostli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba fost l-oħrajn ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob
u għadda il-lejl fit-talb. Meta sebaħ, sejjaħ lejh id-disċipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostlu. Xmun li semmih Pietru u Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Alfew, Xmun li mħeġġeġ Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradieħ. Imbagħad niżel magħhom u waqaf wita flimkien ma' kotra kbira ta' disċipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisemgħuh u fejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-Ispirtu mnitsa kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu jadna kemm smajna eżjes. Jenna nirriflettu ftit fuq ir-rapport tiegħi ma' Alla. Il-Vanġelu hawnhekk jurina ir-rapport qawwi ta' Kristu mal-Missier li jgħaddi il-lejl jitlob. Kemm ħin qed insib matul il-ġurnata biex jien niddedikah għat-talb jew aħjar għad-dialogu mal-Missier. Nix nipretendi li namlu il-jieli sħaħ ma norqdux, imma meta jkollok xi ħaġa tinkwitak ma torqodx. Imbagħad għall-mulej m'għandniex ħin. Għaliex ma naslux biex nirbħu lilna nfusna għax ma jkunx hemm ħeġġa fina għall-imħabba ta' Alla. Jew nitolbu l-dawn l-apostli. Għax araw imbagħad xiġri jeżjes il-bniedem li jkun malu marbut bit-talb maqut ħaġa waħda ma' Alla. Imbagħad ikun bniedem li jagħmel il-ġid, li jagħmel il-mirakli. Araw Ġesu. Ġesu jinżel, jażel il dawn l-apostli biex huma ikunu miegħu, biex huma ikunu Kristu ieħor. U jinżel u ma dawk in-nies li jiltaqa' isir il-fejqan. Imma qabel ma sar dak il-fejqan kollu, hemm xi ħaġa oħra li luqa importanti li nintebħu bija, li huwa jgħid ċaru tont. Dawn in-nies marru biex jisimgħuh, mhux biex ifejjaqhom, imbagħad fejjaqhom. U forsi anke dan hemmhekk jien jeħtieġ li nirrifletti. Jien meta mmur il-Knisja, meta nieqaf nitlob, għalfejn nagħmlu? Għax irrid niltaqa' ma' Alla jew għax intbaħħt li issa għandi bżonn tiegħu. Dawn in-nies eżdies jgħallmuna għaliex għandna nfittxu lil Alla. Infittex lil Alla biex nisimgħu. Għax ġustament il-kelma ta' Alla
tagħti l-ħajja. Il-kelma ta' Alla tfejjaq. Il-kelma ta' Alla iddawwal il-ħajja tagħna. U bil-wifqa mibnija l-kol fuq is-sisien tal-Apostli fejn Kristu huwa l-ġebla tax-xewka, inresqu quddiem Alla l-Missier it-talbiet tagħna u ngħidu fġieħ l-Apostli tiegħek mulej ismana. Sabiex il-binja tal-Knisja tkun tassew post fejn jammar Alla u dar tat-talb nitolbu. Sabiex il-bnedmin kollha jarfuk bħala ħallieq u feddej tagħhom fġieħ. Jitolbuk mulej għal paċi fl-art imqazza. Għamel li ma jkomplux jinqerdu ħajjiet ta' nies innoċenti u l-mexxejja jarfu jilħqu ftehim għal waqfien mill-ġlied nitolbu. Sabiex aħna l-koll naħdmu għat-tixrid tas-saltna tiegħek billi l-ewwel qabel kollox nażlu li nagħtu widen għal kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej biex ma tċaħħadx lill-artna mix-xita biex hekk artna tkun tista' tagħtina l-frott meħtieġ. Nitolbu. In dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Sewwa fuqna mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek li bih fawwart l-Apostli biex ixandru l-Evanġelju u għamel li nħossu il-għajnuna tat-talb li huma jagħmlulek għalina, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej, aħna u nroddu ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda għal glorja bla tmiem li tajthom, nitolbuk li tilqa' t-talb tagħna u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox,
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem, ma tħallix weħeda l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirowa dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala raj f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-żerġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs. Għaddejs tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbuk li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu iħarisni
nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagramenti tiegħek. Fiċċju kontana nitolbuk bl-Ispirtu Santu biex iżommna dejjem fl-imħabba tiegħek bil-għajnuna tal-misteri li jiċċelebrajna fġieħ il-martirju tal-apostli tiegħek San Xmun u San Ġuda bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew nitolbu l-Omna Marija għal paċi fl-art imqazza. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.